Il-Gvern u l-Oppożizzjoni qed jibqgħu ma jaqblux dwar il-pensjoni tat-tieni pilastru. Bil-Partit Nazzjonalista reġa' wera li hu jixtieq idaħħal f'pajjiżna l-hekk imsejħa pensjoni tat-tieni pilastru. Din tkun tfisser li kull ħaddiem mingħajr konsultazzjoni ikollu jħallas kontribuzzjoni ta' bilfors fi skema li ma jkollux għażla fuqha. Dan ifisser li tiżdied taxxa ġdida fuq kull persuna li taħdem f'pajjiżna u anke fuq min iħaddem. Il-Gvern qed jieħu pożizzjoni differenti. War l-interess tajjeb fil-pensjonijiet volontarji tat-tielet pilastru, il-Gvern issa jixtieq iwessa l-iskema ta' inċentivi. Bit-tielet pilastru kull persuna li tinvesti sa 1,000 euro f'pensjoni privata tingħata lura 150 euro f'tax credit. Sissa l-kontribuzzjoni fil-pensjoni seta tissir biss mill-individwu konċernat f'ismu jew f'isem il-partner tiegħu. Dan ifisser li filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jixtieq li kull ħaddiem ikollu jħallas irid jew ma jridx kontribuzzjoni mill-paga tiegħu f'pensjoni illi mhux bilfors tkun tot għalih, il-Gvern jixtieq li tibqa' għażla volontarja ta' kull ħaddiem. Min jiddeċiedi li jkollu pensjoni privata jiġi mejjun mill-Gvern permezz ta' inċentiv. Għal kull euro investit, il-Gvern jagħti inċentiv ta' 15 ċenteżmu. Iż-żewġ partiti ma jaqblux lanqas dwar il-politika tal-età tal-irtirar. Filwaqt li Gvern Nazzjonalista olla l-età tal-irtirar għal kulħadd, din l-amministrazzjoni introduċiet inċentiv ta' żieda fil-pensjoni għal dawk li b'mod volontarju jiddeċiedu li jridu jaħdmu aktar. Fl-istess ħin, Gvern Nazzjonalista ma tal-ebda benefiċċju lil min jażel li jaħdem sa 65 sena. Din l-amministrazzjoni se tagħti lil dawn il-persuni pensjoni li hija 23% ogħla. Fis-sqarrija fejn innota dan kollu, il-Partit Laburista qal li Gvern Nazzjonalista ifisser piżjiet żejda fuq min jiflaħ lanqas. Filwaqt li Gvern preżenti ifisser inċentivi għal min jixtieq jaħdem u jfaddal aktar.